Il-Maestru Brian Xkembri, direttur artistiku tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, iddikjara li sejħu l-każ tiegħu fil-qorti u għal dan f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ta' spjegazzjoni dettaljata dwar it-terminu tal-kuntratt tiegħu bħala direttur prinċipali u artistiku tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Sostna li l-awtorità tiegħu bħala direttur artistiku kienet ilha tiġi minata miċ-ċermen eżekuttiv tal-Orkestra u ex-kandidat laburista Sigmund Mifsud mill-anqas minn Jannar tal-2017 b'deċiżjonijiet li kellu jkun responsabbli għal-jomu jittieħdu intenzjonalment u b'mod sistematiku mingħajr ma ġie infurmat jew involut. Kienet tiġi minata b'deċiżjonijiet li kelli nkun responsabbli għal-jom jiena jittieħdu intenzjonalment u b'mod sistematiku mingħajr ma niġi infurmat jew niġi involut. Il-Maestru Xkembri spjega wkoll li l-kuntratt li kellu hu li ġie terminat f'Awissu kien jistabbilixxi li hu impjegat tal-orkestra għal 3 snin li dawn jiġġeddu kull darba għal 3 snin oħra. Jiġifieri spjega kif il-kuntratt tiegħu kien wieħed indefinit, iżda riedu li minflok jagħmlu kuntratt għal 4 snin u jkun imniżżel bħala self-employed. Hawn Brian Xkembri spjega li dawn l-emendi li rid jagħmel Sigmund Mifsud għalih kienu umiljanti u intiżi biss biex ikunu rrifjutati. L-Executive Chairman Sigmund Mifsud fl-aħħar mill-aħħar ried li jiena minn impjegat qed nażel il-kliem please, minn impjegat tal-MPO b'mod indefinit kif spjegajt l-ewwel għax hekk kien il-kuntratt oriġinali, jibdilli l-kuntratt u jġibni b'mod definit għal 4 snin. Flok kuntratt ta' impjieg, ġifieri li nkun impjegat, rid iġibni self-employed. Anke skont il-liġi, sa fejn naf jien, huwa illegali li minn tal-post rridu jobbligawni b'mod indiċenti li nsir self-employed. Il-Maestru Brian Xkembri spjega l-kronoloġija ta' dak li ġara u sostna li meta ġie Malta minn Pariġi apposta għal kunċert tal-istaġun u qal li l-politika taċ-ċermen eżekuttiv Sigmund Mifsud baqgħet li jemmina x-xogħol tiegħu. Żied jgħid li allura ma setax jidderiġi l-aħħar kunċert tal-istaġun fl-24 ta' Ġunju li għadda minħabba disgwit ma' tmexxija tal-orkestra. Minn ħafna xhur qabel ma terminaw l-kuntratt jiena tkeċċejt minn artistic director. U dan waqt li qed nagħmlu il-kunċerti ta' responsabilità kbira bħalli għamilna Ruma. Suċċess enormi li ġie rikonoxxut fil-medja. U sostna li tkellem ukoll dwar dan il-każ mas-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Kultura Johan Galja. Brian Xkembri tem jgħid li l-kuntratt tiegħu ġie terminat għal raġuni li huma ċedix għall-umiljazzjoni li riduh jaċċetta. Għalhekk sostna li ma baqalux għażla oħra li fli ħares id-drittijiet tiegħu hekk kif tippermettilu l-liġi.